80% ta' n-nies madwar id-dinja huma affettwati minn din il-ħaġa u diċini. L-ewwel tina Matteus Grasso, exercise scientist u coach hawnhekk New Better Life, u ta' spiss nisimgħu illi apparti li n-nies li jgħixu Malta, dinja kollha naturalment, ma aħna huma n-nies li jgħixu Malta l-aktar, apparti li kunu nixtiequ illi jtejbu l-fitness tagħhom, forsi jinżlu xi size jew pnej jew aktar. Ikollhom ukoll issues ta' UGF ta' għajmalhem u għajmalhom, aches and pains jgħidu l-hom l-Ingliż. U ma nafx qatt esperjenza xi ħaġa hekk. Inti fil-każ kemm niżolbok tagħmel like għalli anke nara illi qegħdin taraw u ssegwu dawn il-videos. Hemm żewġ tipi ta' injuries ta' UGF, wieħed minnhom jista' jkun dak li jgħidulu acute, jiġifieri li jiena pereżempju għamil xi movement u ġajdari kelli injury. Però hemm minnhom illi huma kroniki, kroniċi, ma nafx eżatt kif tgħidha bil-Malti l-Ingliż jgħidulha chronic. Illi dawn jistgħu jiġu biż-żmien u jistgħu jdumu u jdumu normalment għattul ta' żmien. U daw jiġu minn diversi affarijiet, fosthom pereżempju minn għada ħażina fuq ix-xogħol, jew inkella pereżempju jiena naqbad vizzjon ġor dejjem u ġett fuq naħa waħda ta' dari, noqgħod ħażin fuq il-laptop. U daw il-ħafna żbalji żgħar, però illi biż-żmien iwasslu għal diversi problemi. U l-good news, għax niddejja nitkellem fuq in-negattiv, huwa illi inti wkoll tista' tagħmel affarijiet sempliċi u regolari illi bihom ħassaħħaħ kemm il-korerja tiegħek u anke darek biex dan l-uġieħ tnaqsu jew tipprevjenih. Qabel xejn jekk għandek uġieħ jiena dejjem tal-parir titkellem daqsxejn mal-fisjoterapista tiegħek, għenġa nirrepeti ma' fisjoterapista idealment biex tieħu parir tas-sew ta' x'taħjar tagħmel. Madux iż-żmien noqgħdu ġo bozza, jiġifieri fejn hu possibbli ħafna minna jistgħu jagħmlu l-eżerċizzju differenti. Allura minn jgħid innamurim xi biss jew murhom biss, jista' jkun ikollu raġunijiet tiegħu, però jekk diġà ngħatajtu parir bħal dan, ħanitlobkom tieħdu second opinion minn fisjoterapista. Daqshekk mill-paroli, ħanurikom daqsxejn exercises sempliċi illi l-iskop mhux se jkun li nagħmlu ħafna minnhom daw, jew illi ngħajjew nagħmluhom, jew li nħossu dik il-bern kif jgħidu, però nagħmluhom sew, nagħmluhom bil-mod, ħalli nsaħħu l-kor, ħalli jekk il-bambin irid innaqsu minn dawn ir-riski. Wieħed mill-favoriti ta' ħafna nies huwa dak li jgħidulu l-plank. Mela jiena ħankun qiegħed nintefa fuq dan il-mett li preparajt mill-lest. Ħanpoġġi jdejja f'din il-pożizzjoni ngħid il-igrieni ħanitla dritt importanti illi nara illi kemm jista' jkun ikolli dari mill-patata parallel mal-lent. U ħanżom għal kemm nista' ħin. Għar nibdew b'10 sekondi, 15 sekonda biżmien inżiduha, kif qed tinnutaw mhux inħares lejkom għal raġuni l-aħjar illi nżomm il-ħar sal-isfel biex ankor jibqa' dritt. Min ma jistax iżomm din il-pożizzjoni għal tul tal-ħin, bajdu għajn għad tikom parir illi ma żommux il-nifs. Iżda li twebsu żaqbu fl-istess ħin u twebsu anke il-patata għad li qed tagħmel dan l-exerżajz. Min ma jistax joqgħod saqaj dritti, nistgħu anke nagħmlu l-istess moviment simili tiegħu importanti raw jintom dritti. Jiena ma tax isna jċekkja kienix dritt bħalissa importanti taraw li jintom tkunu dritti, però ħalli id-dar ma jkunx maħwiġ. U nżomm normal għal ftit sekondi. Kif qed inaw hemm exercises oħrajn simili li nistgħu nagħmlu. Per eżempju, illi aħna nagħmlu sieq fuq naħa u sieq fuq oħra, so ħin naħa l-oħra waqt li qegħdin fl-istess pożizzjoni, dak ukoll anke ħajjin biex nużlaw anke xi ftit jew isq il-patata u anke l-koxox waqt li xorta qegħdin plank position. Għandek min għal minn forsi wara xejn iktar avvanzat, nistgħu nitilgħu push-up position jgħidulha xorta qegħdin ħares l-isfel, imbagħad inħares bajnejja lejn lid li qiegħda tiela u nerġa' ninżel. Ħanagħmel l-istess naħa l-oħra u nerġa' ninżel. Nistgħu anke nkunu ftit bil-kontra, jiena qed nurikom ftit exercises staġel visibilju u daw jgħidulhom glute bridges illi jiena għandi saqajja maħlin mal-art. Nista' nkoġġi jdejja jew saqan sitra kaxi weights fuq il-hiperja tiegħi u ħanaqta' il-patata mill-art. Sa ma nikkrea dan l-angolu nerġa' ninżel bil-mod kważi l-patata terġa' tmiss mal-ment u nerġa' nitla. Nerġa' ninżel kemm kważi tmiss u nerġa' nitla. Il-famuża bicycle forsi daqsxejn iktar avvanzata, però l-importanti kifet, mux kemm nagħmlu minnhom imma nagħmluhom sew, tillajt saqajja hekk isqiet bil-qiegħda fl-arja, poġġejt idejja wara widnejja u li ħara għamel
waqt li dritta li ħamilhom ħanġib l-irkobba tal-naħa l-oħra għalija u nibqa' nagħmel il-kontra. L-qudiem dritta l-ura. Nista' nagħmel aktar avvanzata billi l-minkel nipprova nissuma l-irkobba tal-naħa l-oħra waqt li jarni qiegħed idher. Tajjeb, għallum mux roħdilkom iktar ħin, exercises bħal dawn, anka nagħmlu hawnhekk in your better life fejn apparti ngħidu nisid il-fuxxa ħamiltown jew kif qed ngħidu, naħdmu biex innaħsu l-ġieħ, naħdmu biex il-ħajja tagħna tkun aktar produttiva u aħjar.